Naħseb l-enfasi fuq il-kelma allegatament fiċ-ċerti tibqa' hemmhekk għaliex s'isset nitkellmu fuq dak li ġie allegat, però li huwa fatt huwa li pajjiżna ħa pożizzjoni ċari mill-ewwel. Jiġifieri meta daħal ir-rapport illi kien hemm il-ħruq fuq il-bastiment, mill-ewwel batna s-sokkors u difatti dak il-ħruq ġie kontrollat bis-saħħa tal-sokkors illi jintbagħtu li kien koordinat mill-Malta VTS, jiġifieri mill-servizzi tagħna. Imbagħad wara li ġie kontrollat il-ħruq, immedjatament assigurajna li l-ekwipaġġ u l-passiġġiera li hemm abbord kienu siguri fi stat ta' saħħa tajjeb, offrejnilhom mill-ewwel illi jinżlu minn fuq il-bastiment u li ndaħluhom ġewwa xtutna. Dik kienet offerta li għamilna mill-ewwel u li ġiet rifjutata. U dik l-offerta da miftuħa sa issa tajjeb ngħid ukoll li hemm żewġ patrol boats tal-Forzi Armati ta' Malta illi qegħdin jagħmlu patrolling fil-qrib ħafna ta' dan il-bastiment, dak qegħdin hemmhekk il-ħin kollu u se jibqgħu hemmhekk. Dik l-offerta illi nerġa' ntenni lill-crew u lill-passiġġiera biex jinżlu l-art hija miftuħa kienet hemmhekk u ħatibqa' hemmhekk, però nżid iżjed ma' dan. Fis-sigħat li għaddew offrejna Tramite Transport Malta illi surveyor marittimu jitla fuq il-bastiment, jagħmel l-aċċertamenti li huma meħtieġa dwar x'natura ta' ħsarat hemmhekk, jekk jistgħux jissewwew fuq il-post ukoll, jara wkoll il-kompatibilità mal-ħsara tal-ħsara ma' dak li qed jiġi allegat li bih ġiet kaġunata din il-ħsara, però il-kaptan tal-bastiment irrifjuta illi jħalli lil dan il-surveyor jitla bord. Inżid ukoll li ftit tas-sigħat qabel kien hemm negozjaturi min-naħa tal-Korp tal-Pulizija li huma trejnjati speċifikatament tal dan il-għan illi marru fil-qrib tal-bastiment bil-għan illi jitilgħu abbord u jkunu jistgħu jitħattu mal-kaptan, però ma ġiex aċċettat li jitilgħu abbord il-bastiment u l-komunikazzjoni kellha ssir permezz tar-radju. Jiġifieri hemmhekk ukoll kien hemm sitwazzjoni fejn l-uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija ma tħallewx jitilgħu u għamilna wkoll l-offerta biex il-ħsarat li hemm fuq il-bastiment wara li jiġi aċċertat illi il-merkanzija li hemm abbord tiegħu hija ntiża għal għan umanitarju għax dak huwa fatt illi għad ukoll irid jiġi stabbilit billi il-kru tal-bastiment għadu ma tax il-manifest ifisser dik il-lista ta' xem abbord il-bastiment, dik il-lista da ma ġietx ipprovduta lil Transport Malta, però mal-mument li jiġi aċċertat illi l-natura tal-merkanzija se tkun qiegħda għal skop umanitarju, intiża li tmur lejn Gaza, hemmhekk bħala Stat Malti wkoll offrejna illi nkunu nistgħu nagħmlu t-tiswijiet għaspiża tagħna. Ġifieri t-tiswija tal-ħsara li hemm fuq dan il-bastiment issir min-naħa tal-Istat Malti, naturalment bil-kuntratturi li qabad l-Istat Malti, u dik offerta wkoll illi qiegħda hemmhekk fuq il-mejda. Jiġifieri qed ngħid dan kollu biex nuri kemm għamilna dak kollu illi kien meħtieġ fiċ-ċirkostanzi ta' dan il-każ qed nitkellmu dwar bastiment illi huwa mingħajr bandiera u tajjeb illi ngħidha din mingħajr bandiera mingħajr klassi m'għandux lanqas polza ta' assikurazzjoni fuq jiġifieri dak huma fatti illi wieħed irid joħodhom ukoll in konsiderazzjoni, però minkejja dan kollu għamilna dak kollu li huwa meħtieġ biex niżguraw kemm is-safety tal-crew u s-safety b'mod ġenerali. Times of Malta, Mark, please, for charter. Bonġu Mark. Inti tkellimt jew tkellimtu mal-Gvern Iżraeljan mal-Ambaxxatur qed tippruvaw taraw x'ġara għax hemmhekk dik xi ħaġa serja ħafna. Punt illi xtaqt insemmi wkoll huwa illi kemm fuq livell tiegħi kif ukoll fuq livell ministerjali hemm kuntatt mal-Ambaxxatur Palestinjan illi huwa in sync ma' dak li qegħdin nagħmlu aħna, jiġifieri qed inżommuh informati kemm bil-pożizzjoni tagħna kif ukoll bil-passi li qegħdin nagħmlu pass u hemm qbil jiġifieri ninsabu allinejati mal-Ambaxxatur Palestinjan ukoll hemm ukoll komunikazzjoni fuq livell ministerjali man-naħa Iżraelita, però hemmhekk ukoll nerġa' ngħid illi sa issa din hija allegazzjoni li mhux ħanajt. Sejtuhom jekk kienu xhuma. Il-pożizzjoni, permettili, il-pożizzjoni tal-Gvern Iżraelit diġà ġiet magħrufa x'inhi fil-midja internazzjonali li nista' ngħid huwa illi dwar l-ajruplan illi kien hemm il-rapportaġġ dwaru il-proċedura f'każ bħal dak jiġifieri dan l-ajruplan ma daħħalx fiż-żona territorjali ta' pajjiżna ma daħal f'dik li tissejjaħ l-FIR li hija bażikament l-erja li tikkorrispondi fl-ajru għall-SAR ta' pajjiżna u hemmhekk il-proċedura li kellha tiġi segwita ġiet segwita kompletament. U għalfejn il-gvern ma jridx jidaħħal il-vapuri?
Għax il-tiswit jistgħu jsiru u tfittxija tista' ssir hawnhekk. Il- L-affarijiet kollha offrejtulhom tistgħu jsiru jekk jidħlu. La, munti korreċin dak il-punt. Għaliex il-fatt jekk it-tiswijiet jistgħu xisiru kif ħafna drabi jsiru fuq bastimenti merkantili ta' dik ix-xorta jista' xisir fil-pożizzjoni li qiegħed fuq l-bastiment illum huwa l-ewwel punt illi jrid jiċċertifika s-surveyor marittimu. U allura l-pożizzjoni tagħna hija li l-ewwel jitlab bord is-surveyor jistabbilixxi n-natura tal-ħsarat illi hemm, jistabbilixxi jekk il-bastiment huwiex disabled jew le, għaliex dak il-punt s'issa mhuwiex stabbilit. Jekk jistabbilixxi li huwa disabled, jiġifieri ma jistax ikompli jbaħħar lejn id-destinazzjoni tiegħu, jistabbilixxi jekk il-ħsarat jistgħu jissewwew fil-lok fejn qiegħed il-bastiment bħalissa, però il-kaptan qiegħed jirrifjuta li jħalli dan is-surveyor jitla'. Issa dal-aħħar ftit ħinijiet kien hemm insistenza illi l-ewwel jidħol fl-ibra territorjali u mbagħad iħalli lis-surveyor jitla'. Pożizzjoni tagħna hija waħda ċara illi qabel ma' bastiment u x'inhu x-xorta tiegħu jitħalla jidħol fl-ibħra territorjali ta' pajjiżna l-kontroll irid ikun fidej l-awtoritajiet Maltin, partikolarment meta qed nitkellmu fuq bastiment li kif qed diġà m'għandux polza ta' assikurazzjoni, m'għandux bandiera, m'għandux klassi, jiġifieri huwa bastiment li qed jopera mingħajr klassi u allura dak li l-Istat Malti jrid jassigura ruħu partikolarment biex jipproteġi s-sigurtà nazzjonali u biex jipproteġi s-sigurtà tal-Awċin u l-Maltin kollha huwa illi l-ewwel nistabbilixxu l-fatti. Fil-frattemp qed nibqgħu nipprovdu s-sigurtà b'żewġ bastimenti tal-armata tagħna, imma ninsistu wkoll illi jitħalla jitla' s-surveyor u mbagħad ikun jistgħu jieħdu deċiżjonijiet ulterjuri. Dak li kelli ngħid dwar l-Iżraeljani diġà għadulek. Associated Press u Malta Independent. Prime Minister, so am I correct in saying that if the group on board were to confirm that they're carrying humanitarian aid, for example, as one of the things, you would actually Malta would let them enter Maltese territorial waters finally, because they've been asking for that. Imkien ma kommentajtek fir-risposti li tajt lill-kollegi tiegħek li għadtu għal l-ewwel. Is-surveyor irid jagħmel l-aċċertamenti tiegħu, imbagħad il-Harbour Master irid ikollu l-manifest. Il-manifest huma dak id-dokumenti li jiċċertifikaw x'forma ta' merkanzija għandu. U mbagħad wara li jsiru dawk l-aċċertamenti ngħaddu għall-istadju li li għadt lill-kollegi tiegħek diġà li jiġi stabbilit jekk il-ħsarat jistgħux jissewwew fil-lok li qiegħed il-bastiment. Naħseb il-kol kemm aħna għandna naqblu waqas nemmen għandu jkun hemm kontestazzjoni fuq il-punt illi lan għandu jkun li dan il-bastiment isalpa lejn id-destinazzjoni tiegħu lejn Gaza kemm jista' jkun malajr. Mhux li jibqa' ġewwa l-Port Malti jew ġewwa l-ibħra Maltin b'mod indefinit, imma li jsalpa lejn id-destinazzjoni tiegħu ħalli jekk verament hemm għajnuna umanitarja fuqu titwassal lid-destinatarji tagħha kemm jista' jkun malajr u hemmhekk li l-fokus kollu tal-Gvern Malti qiegħed iċċentrat lejn dik id-direzzjoni. Diġà saħansitra offrejna li t-tiswijiet inħallsuhom aħna bħala Stat Malti wara li jsiru dawn l-aċċertamenti. Jiġifieri qed noffru dak kollu li huwa meħtieġ b'dan kollu informajt anke jiena direttament lill-ambaxxatur Palestinjan u hemm billi dik għandha tkun it-triq quddiem. Newsbook hawnhekk permesslu? Let news. Selilek. Għandek talba minn kap tal-Oppożizzjoni għallaqa urġenti, se ssir din il-laqgħa u se ġara taċċetta u jekk iva meta se ssir. Jiena fuq kwistjonijiet ta' importanza nazzjonali partikolarment meta qed nitkellmu dwar kwistjoni illi għandha impatt fuq il-sigurtà nazzjonali wkoll qatt ma ħadd pożizzjonijiet partiġjani, qatt ma se nieħu ċertament fuq kwistjoni bħal din u allura ma' Dr. Bernard Grek definittivament li se nkun qiegħed f'aħda li nitkellem jiena nfakkar ukoll il-pożizzjoni li ħall-Gvern Malti fuq din il-kwistjoni. Ġifieri mingħajr ma nipponta swaba għaliex m'għandix il-fatti f'idejja u ħadd m'għandu l-fatti f'idejh s'issa tebda ħadd dwar dak li verament ġar hemm xi involviment ta' stat jew ta' ieħor infakkar il-pożizzjoni li ħall-Gvern Malti meta faqqa jew eskalaw aħjar il-konflitti bejn l-Iżrael u l-Palestina fis-7 ta' Ottubru tal-22 hemmhekk ħadna pożizzjoni ċara. Aħna ma ħadniex il-pożizzjoni li ħadu elementi ta' tmexxija tal-Unjoni Ewropea li żbilanċjaw ruħhom fuq naħa kontra oħra, imma ħadna pożizzjoni ċara illi aħna kontra kull forum ta' attakki, kontra il-gwerra, favur il-paċi u dak huwa prinċipju illi nożżu ħafna u dak huwa messaġġ li nixtieq intenni f'din l-okkażjoni tal-lum l-importanza tal-paċi biex dawn il-konflitti u dawn il-gwerer isibu riżoluzzjoni tagħhom u mbagħad ukoll konna aħna dak il-pajjiż
illi konna firmatarji ma' 4 stati membri oħra tal-Unjoni Ewropea li konna għadna li meta jasal il-waqt u ċirkostanzi opportuni nirrikonoxxu lil Palestina bħala stat konna ċari li nemmnu li two-state solution hija s-soluzzjoni għal ġlied illi hemm hemmhekk u nfakkar ukoll li f'aktar minn okkażjoni waħda kien pajjiżna illi joffra għajnuna umanitarja f'forma ta' kura lil tfal u lil familjari tagħhom illi sfaw korruti serjament ukoll sa ftit tal-ġranet ilu ospitajna tfal ġewwa pajjiżna li fuqhom se jsiru operazzjonijiet delikati, ġibna wkoll il-familjari tagħhom, batna wkoll għajnuna umanitarja, nfakkar ġewwa Gaza aħna batna għajnuna umanitarja f'numru ta' okkażjonijiet, ċertament mhux għajnuna ta' forma letali ma' għajnuna umanitarja, dik kienet il-pożizzjoni konsistenti ta' pajjiżna u mal-oppożizzjoni għalhekk iva se jkun hemm diskussjonijiet direttament mal-kap tal-oppożizzjoni se nżommu format dak kollu illi qiegħed jiġri u naturalment ma noħolqux kwistjonijiet partiġani minn din il-materja importanti imma nimxu fuq l-interess nazzjonali. One News. Prim Ministru, żewġ mistoqsijiet jekk jogħġbok, mela Malta dejjem. Sorry, just one follow-up question. Going forward now, right? Malta has offered to pay for the damage, etc. Everything. So going forward, what's going to happen? What kind of discussions are taking place with the crew on board now? Naturalment bħalissa hemm diskussjonijiet li qed isiru min-naħa tal-awtoritajiet tagħna ta' proċess li għaddej kostantement. U naturalment nemmen illi stabbilejna aħna bħala way forward hija waħda li hija bilanċjata li għandha mill-buon sens u nemmen li għandha tiġi aċċettata min-naħa tal-crew ukoll ħalli din is-soluzzjoni tinstab konna deċiżjoni l qudiem li tkun waħda ċara. L-aħħar Għalfejn mistoqsija. ma kundannajtux dak li ġara, għaliex din evidenti li kien attakk. Mark, jiena nitkellem fuq il-fatti. Il-fatti li huma stabbiliti s'issa huwa li hemm allegazzjoni mill-kru li jien minix qed ninneutralizza għaliex minix qiegħed faqda li nagħmel hekk. Jiġifieri għalhekk kien propju illi tlabna illi jintbagħat surveyor għaliex ix-xjenza teknika ta' surveyor marittimu turik ukoll il-kompatibilità tal-ħsara ma' dak li qed jiġi allegat. Jiġifieri jekk ħajirriżulta li dik il-ħsara hija kompatibbli ma' dak li qed jiġi allegat u aħna kundannajna fis-7 Ottubru l-attakk oriġinali. U r-retaljazzjoni li saret u għadna li kienet retaljazzjoni tafx kien sajt tkun dakinhar, jiġifieri aħna ħadna pożizzjoni ċarissima jiena wieħed minn dawk illi nemmen illi l-armamenti u l-munizzjon u li l-Ewropa tinvesti f'ħafna u ħafna iktar munizzjon mhumiex is-soluzzjoni ta' daw il-kwistjonijiet, jiġifieri ċertament illi jekk jirriżulta dak illi qed jiġi allegat ma ħajkolli ebda diffikultà illi nikkundanna kwalunkwe forma ta' attakk. One But the News. survey, One News. the survey could be carried out inside Maltese territorial waters. Għandek żball. Le, għandek żball assolutament, anzi il-Harbour Master qed jagħtina indikazzjonijiet ċari li jrid li l-ewwel ikun hemm is-surveyor li jitla' abbord u mbagħad ikun f'pożizzjoni li jikkunsidra kwalunkwe talb ulterjuri. Għaliex jekk ix-xogħlijiet jirriżulta li jistgħu jsiru hemm barra, jekk il-bastiment huwa disabled għax ma nafux lanqas jekk huwiex disabled jew le, jekk ix-xogħlijiet jistgħu jsiru hemm barra, allura l-pożizzjoni tal-Gvern Malti se tkun li x-xogħlijiet isiru hemm barra bl-assistenza tagħna, għaspiża tagħna nagħmluhom, però x-xogħlijiet isiru hemmhekk. But why? Why not allow them in? Dik hija l-pożizzjoni li ħadna, naturalment jien qed nitkellem fil-kuntest tas-sitwazzjoni. Kif qiegħda llum hija sitwazzjoni li tajjeb nirrimarka. Hija waħda li taf tkun fluwida wkoll, ġifieri dik hija l-pożizzjoni kif qegħdin nitkellmu Was bħalissa. there any foreign state which requested Malta not to allow them into? La, assolutament. L-aħħar mistoqsija One News. Mela għandi żewġ mistoqsijiet Prim Ministru jekk jogħġbok. Malta dejjem kienet konstanti favur il-paċi. Fi kwistjonijiet bħal dawn, x'inhu huwa l-element tal-interess nazzjonali, tal-sigurtà nazzjonali? Ċertament hija żamma tal-sigurtà nazzjonali, però fl-istess waqt illi nirrikonoxxu illi jekk dawk li qed jiġi allegat huwa fatwalment minnu, u mbagħad naturalment għandek kwistjonijiet umanitarji u aħna konna fuq qudiemnet biex mill-ewwel nagħtu ħarsin sħiħ lil kru ta' dan il-bastiment irrispettivament mill-kwistjoni ta' kif ġara l-ħruq illi kien hemm abbord għalhekk offrejna illi l-kru kollu jista' jagħmel disembarkation lejn Malta flimkien mal-passiġġiera dik hija xi ħaġa l-offrejna mill-ewwel kif għadd il-kollegi tiegħek hemm element ta' sigurtà nazzjonali li huwa doverus fuqi illi nipproteġih għaliex ċertament illi Malta l-ewwel imma Malta l-ewwel ma tfissirx illi neskludu konsiderazzjonijiet oħrajn ta' natura importanti u għalhekk il-soluzzjoni li aħna qegħdin nipproponu hija waħda li tieħu dawk il-konsiderazzjonijiet kollha flimkien u jirnexxiela ġibhom kollha flimkien. Fuq naħa illi nipproteġu l-portijiet Maltin jiena dik għalija hija ta' priorità assoluta illi konna l-protezzjoni sħiħa tas-sigurtà tal-portana u tas-sigurtà tal-poplu Awċi u Malti li jgħix fil-madwar tal-port.
dik hija ta' importanza primarja. Imma mbagħad fl-istess waqt ukoll blajnuna li qegħdin nagħtu bħalissa u blajnuna l-offrejna li nagħtu wkoll qegħdin niżguraw illi s-saħħa u s-sigurtà tal-kru tiġi protetta malli jażlu, ġiret nerġa' ntennija lilek, malli jgħidulna immedjatament jirkbu fuq il-petrol boats tal-armata u jidħlu għal-ken ta' xtutna, il-kru u l-passiġġiera li hemm fuq dan il-bastiment u malli il-kaptan iħalli l-surveyor jitla fil-pożizzjoni li qiegħed bħalissa, isiru l-ispezzjonijiet relattivi u ma dak il-moment mbagħad malli jsiru l-aċċertamenti l-Istat Malti jkun jista' jibda bit-tiswiet ta' dan il-bastiment sabiex ikun jista' isalpa fi triqtu lejn Gaza jekk dik hija d-destinazzjoni finali. Illum se tkun qed tħabbar miżura marbuta prinċipalment maż-żgħażagħ. Kemm importanti din il-miżura għaż-żgħażagħ Maltin u Ewġi? Ja, miżura li tapplika l-żgħażagħ li twildu fis-sena 2005, 2006, 2007 se jiġu impattati pożittivament biha 12,000 żagħżugħ. Għaw 64 ġim li huma parteċipi f'din l-iskema li kienet tirrikjedi wkoll investiment sostanzjali ta' 2 miljun euro ma l-volum tal-investiment forsi huwa l-inqas ħaġa importanti se nkunu qed nġibu bidla fil-ħsieb din fiha. Il-mod ta' kif inħarsu lejn l-attività fiżika sa minn ta' żgħira li nippromuovu l-attività fiżika bħala parti mill-istil ta' kif tgħix inti sa minn ta' żgħira. Ħafna jiena wieħed minn dawk illi nemmen illi l-attività fiżika mhijiex hemmhekk biss għal dak l-atleti professjonali imma tkun waħda li nimbuttaw għal kulħadd tal-popolazzjoni kollha ta' dawn il-gżejjer. Kemm bħala mod kif tħares is-saħħa fiżika, kif tħares is-saħħa mentali taqqat magħha mbagħad nutrizzjoni tajba wkoll fil-messaġġi tiegħi se nkun qed nimbotta ħafna dan il-punt ta' attività holistika bej fiżika u x'nieklu u x'nixorbu u nemmen ukoll illi din il-miżura li se tkun qed tagħti din il-gym membership ta' 6 xhur b'xejn lil dawn iż-żgħażagħ hija messaġġ importanti ħafna wkoll ta' kif irridu nrawmu soċjetà b'saħħitha fil-valuri illi tagħtik l-attività fiżika, l-integrità, il-valuri li jagħtik l-isport u mbagħad organizzat b'mod professjonali, l-integrità, id-dixxiplina u żommok ukoll il-bogħod minn ċerta vizzi.